meta kont żgħira ma kontx favur l-abort, jien kont kontra l-abort. Għandek numru sostanzjali ta' tfajlit li ħorġu tqal li jagħmlu l-abort li huwa ogħla minn tal-adulti. Inti għallhom jiet taqbes jew tridhom jagħmlu l-abort. Xi trid noqgħod Bormla ġo housing estate u kelli ovvjament ġirien li huma ta' dat tip. Li tifla ta' 12 tkun diġa rabbi ċerba titfal. Naturalment, in-nies kifet ngħidu ma jfittxux li jagħmlu abort ta' siċċur, ħatmu miġnun. Aħna għandna l-iktar rata għolja ta' tfal ta' 15-il sena li ma jużawx la' kondoms u lanqas pill. Tant qed ikollhom STDs li mhux qed jinqabdu tqal. Jiġifieri qed inqosilhom tant qed jieħdu mart, imorru ma' xulxin u jieħdu mart li mhux qed jinqabdu tqal.